Nick beda esperjenza li ma tintemm qatt. Kliem is-saċerdot Dun George Spiteri waqt l-aħħar tislima liż-żagħżugħ Nick Kajus li nhar il-Ħadd tilef ħajtu f'inċident sfortunat bil-mutur tiegħu fi triq reġjonali. Fil-Knisja ta' Santa Katarina Żejtun inġabru familjari, ħbieb, kollegi u bikers sabiex isellmu għall-aħħar darba liż-żagħżugħ ta' 27 sena. Nick li kien għallim tal-karozzi ġie deskritt minn sħabu bħala ġuvni ferriħi, simpatiku, iħobb jgħin u b'imħabba kbira lejn il-muturi. Kien tifel tal-ġen, fordi, rikwiet, fastidju l-ħaddem, jitħaq kulħadd jieħu pjaċir miegħu. Ivri, però dik il-ġurnata kera tiġi fuq kulħadd. Bniedem ferriħi, ma jdejjaq il-ħadd, bniedem tal-ġen. Il-bambir indu miegħu. Dun George Spiteri qal li f'dan il-mument diffiċli ħadd u l-ebda kelma ma tista' tfarraġ lill-ġenituri u l-qraba ta' Nick li ħabta u sabta tilfu wieħed mill-eżiż tagħhom. Ta' żagħżugħ li fil-li kien ħaj fil-li mar quddiem il-mulej. U din tħallina bla kliem. Tħallina skantati. Tħallina mħasba, tħallina iċċassati. Mulej għaliex. Għaldaqstant appella sabiex kulħadd igawdi u jossi l-ħajja li hija regal minn Alla. Appella wkoll iż-żgħażagħ, sewwieqa u bikers sabiex isuqu b'attenzjoni u jiftakru fid-dulur li jistgħu jgħaddu minnu l-qraba tagħhom jekk jitilfu ħajjithom. Appell simili jagħmluh ukoll bikers ħbieb ta' Nick li ma jistgħux jerġgħu jaraw ħabib tagħhom jitlef ħajtu f'inċident sfortunat. Jiena nemmen li triq ta' kulħadd għandu dritt juża t-triq, allura nikkoperaw ma' xulxin biex hekk jista' jkun dal-accidents fatali jonqsu kemm tal-moturi u kemm tal-karozzi u kollox vera.